Kumitat ġdid magħmul minn 5 professjonisti se jkun qed iħejji u jagħmel studju bil-għan li jistabbilixxi kemm hawn anzjani Maltin u Għawċin li jbatu mis-solitudni. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Anzjanità Attiva Anthony Ġdid bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali kontra s-Solitudni għall-Anzjani. Il-Monsinjur Dr. Joseph Vella Gawċi li se jkun qed imexxi dan il-bord iddeskriva s-solitudni speċjalment fost l-anzjani bħala epidemija. Dan wara li kwota studji Ewropej li juru kif anzjan minn kull 3 u f'ċertu pajjiżi anzjan minn kull 2 huma waħedhom. Hemm karatteristiċi individwali biex ngħidu hekk li jirrigwardjaw l-età, jirrigwardjaw anke l-mobilità tal-persuna, jirrigwardjaw l-età tal-irtirar, jirrigwardjaw ukoll l-orjentament sesswali, jirrigwardjaw l-etniċità u anke it-twemmin tal-individwu. U spjega kif ir-riżultati ta' dan l-istudju mistennija jitħabbru fi żmien 6 xhur. Meta aħna nitħattu mis-sem tal-stakeholders soċjali, qegħdin nifhmu mhux biss is-sem tiegħi jew is-sem tal-grupp li għalih nappartieni, imma il-gruppi kollha flimkien, aġenziji tal-Gvern u anke NGOs jaħdmu kollha flimkien fi sforz wieħed propju għax huma konxi minn din ir-responsabilità kollettiva. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Ġdid spjega kif din l-Istrateġija Nazzjonali dwar is-Solitudni fost l-Anzjani hija maqsuma fi 3 partijiet importanti. L-ewwel parti tinkludi l-istudju li se jkun qed iwettaq dan il-Kumitat li mistenni jġib riżultati li permezz tagħhom fit-tieni u fit-tielet stadju tkun tista' tiġi evalwata s-sitwazzjoni ta' solitudni f'Malta biex bekk jiġu implementati s-soluzzjonijiet neċessarji. Dan tentattiv biex il-Gvern jindirizza u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja anki ta' dawk li ħadmu blara ta' ġbinhom għal ġenerazzjonijiet sa warahom. Der li 75% tal-anzjani tagħna huma kuntenti il-mod kif qed jgħixu, imma jimpurtana mill-25% l-oħrajn. Allura rridu nifragmentaw dawk il-25% l-oħrajn, naraw kemm minnhom jekk hemm minnhom li qed ibatu minn solitudni u kif nistgħu ngħinuhom biex kun jistgħu huma wkoll jgħixu livell ta' ħajja għolja, kif jgħixu l-kumplament tas-soċjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.